Kull sena fi żmien il-miliet il-kmamar tal-aħbarijiet jippreparaw mawra sal-Isptar Mater Dei biex jiltaqgħu mat-trabi li jitwieldu tul dawn il-jiem imqazza. Iżda f'San Ġwan il-bogħod mill-ġen tal-festi twieldu Star u Teddy, tewmin berba' saqajn. Min tal-inqas frazzett tal-baqar kull ġimgħa jkun hemm baqra waħda lesta biex teħles u twellet xi joġol, iżda li baqra twellet tewmin mhijiex l-ordni ta' kuljum. Ir-raħal Wayne Sherry spjegalna li meta tewmin ikunu mara u raġel aktarx il-mara ma jkunx jista' jkollha tfal. Twildu jisub jomejn ilu, dawn u sibnihom waħedhom bil-lejl, twildu waħedhom ukoll daw bil-lejl. Normali jisu ma tantx ikollok tewmin, ma darba fi 3 xhur hekk jisu jkollok tewmin. Fihom ħafna xogħol iż-żar, fihom ħafna xogħol bħal trabi tan-niesu. Star, l-oġla li għandha biss 3 ijiem, iddefertit ruħha bil-mikrofonu tagħna waqt li Sida beda jispjega x'ħajru jidħol għal din is-sena impenjattiva. Ili hawnhekk xi 10 snin u bdejt mal-kunjatu tiegħi hu għax biex tibda waħdek ma tkunx taf xejn fuq il-baqar jibsa ħafna. Hekk ma jkollokx min jgħalmek u titla esperjenza. Kull jum xi ħaġa ġdida hawnhekk hu tittara solvi l-problemi. Kull jum għandek fuq x'taħseb hu. It-tfal ġkejknin ta' Wayne, Ella u Emma, kull meta jistgħu jinżlu jagħtu daqqatit lil missierhom ma' dawn il-ħlejja. Noqogħdu ħdej iż-żar u nissuhom u ġieli ngħin in-nannu jisqihom. Għal dawn ir-raħħala il-festi huma ġranet bħall-oħrajn, hekk kif kull 12-il siegħa jeħilbu l-baqar u jaħżnu madwar 1200 litru ħalib sabiex ikun jista' jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin, anki tul dawn il-jiem ta' festi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.